Is-settur tal-manifattura huwa pilastru importanti f'pajjiżna għaliex huwa settur varjat ħafna li jkompli adatta l-bżonnijiet tas-suq lokali kif ukoll dak internazzjonali. Dan sostnih il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara fil-fabbrika tal-kumpanija Shaker, kumpanija tal-manifattura li taħdem qatisa biex tagħti l-prodott mixtieq lill-klijenti tagħha. Waqt iż-żjara tiegħu Bernard Grech tkellem mal-ħaddiema preżenti li esprimew is-sodisfazzjon li jħossu meta jaraw ix-xogħol li tant jaħdmu fuqu ikun lest b'suċċess. Huwa importanti li nkomplu fil-politika tagħna ta' konsultazzjoni ma' wkoll ta' apprezzament biex nifhmu aħjar is-suq lokali xi sfidi għandu xi bżonnijiet jeħtieġ partikolarment setturi varji llum il-manifattura. Il-manifattura lina huwa settur importanti ħafna għalina jista' jkun jerġa' pilastru importanti fil-pajjiż ma' dubju manifattura varjata biex wieħed ikun qiegħed jadatta l-bżonnijiet tas-suq kemm lokali ma' wkoll internazzjonali. Ħadd pjaċir illum f'din il-fabbrika nara l-ħila tal-ħaddiema Maltin imma anke ħaddiema li mhumiex Maltin li flimkien qegħdin jaħdmu fuq proġetti varji għaliex qegħdin ilaħqu mal-bżonnijiet ta' fejn il-kumpanija qiegħda tmur kemm biex taqdi suq lokali ma' wkoll biex tħares lejn l-esportazzjoni. Id-diretturi ta' din il-kumpanija spjegaw li għalkemm jaħdmu għal sigħat twal iħossuhom ferm sodisfatti bir-riżultati. Luana Falzon saħqet li mingħajr il-ħaddiema li huma ferm iddedikati f'xogħolhom dawn ir-riżultati ma jkunux possibbli. Barra minn hekk hija qalet li l-ħolma tagħhom ili jkomplu jkabru dan in-negozju f'Malta kif ukoll barra minn xtutna. Huwa frott li ħalla l-papa li jagħmel missierna u aħna din jiena u aħti qed inkomplu fuq li bedaw. Ovvjament insibu ħafna diffikultajiet imma tipprova tara kif minn hawn u minn hemm iddawwar law iddawwar lem biex inti id-diffikultajiet li għandek iġġibhom għall-aħjar u ħalli għada pitada dejjem niqpaw nikbru u dejjem niqpaw nagħmlu suċċess kemm għall-prodott tagħna u kemm għall-prodott tagħna aħna dejjem nixtiequ li jkun anke barra minn pajjiżna. Waqt din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mid-deputati Ivan Castillo u Robert Kutajjar u l-President tal-Forum tal-SMEs tal-Partit Nazzjonalista Julian Gallia.